Kieku tħobb il-partit ma kontx tagħmel hekk. Nafu illi llum żgur illi se tinqabad barra illi mhux sew dawn affarijiet ta' tfal. Sostnit dan waqt il-programm Il-Każin l-Avukat Anna Mallija meta kummentat fuq l-iskandlu li l-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri spiċċaw mċabsin brabta mal-impjieg moti propju lil issa mara ta' Bartolo Amonda Muscat. L-Avukat Mallija spjegat illi fi żmien li qed ngħixu fih illum bit-teknoloġija huwa inevitabbli illi tinqabad u ddeskrivit l-aġir tagħhom bħala infantili. Batlu l-messaġġ fuq Facebook il-Ministru għal-għawdex li kieku tħobb il-partit ma kontx tagħmel hekk. Il-verità jiena kif inħossa ngħidha. Ġiba tiegħu x'kienet? Le, ma nafx, ma jiena batta, ġifieri ma nafx rajx. Jafu li llum il-ġurnata bl-informatika żgur li se tinqabad barra li mhux sew daw affarijiet kif qed tinti ta' tfal narhom jiena. Iżda minkejja ħollox skont l-Avukat Mallija ma taqbilx li għandhom jirreżenjaw mill-kariga ministerjali. Dan minkejja li kisru b'mod sfaċċat l-etika, minkejja li l-Kummissarju għall-Standards ikkonkluda li abbużaw mill-pożizzjoni tagħhom, minkejja li konxji li Muscat ma kienx qed tagħmel ix-xogħol li kienet qed titħallas għalih u tawa promotion u żieda fil-paga. Minkejja n-nepotiżmu, lajta laburista l-meritokrazija, minkejja illi flimkien mar-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista anke dawk laburisti qablu illi adottaw ir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards. Minkejja illi fil-passat il-Prim Ministru Robert Abela keċċa lill-issa ex-Ministru Justin Caruana fuq każ simili. Minkejja dan, Clayton Bartolo u Clint Camilleri deċiżi li jibqgħu fejn huma. Dan ifisser li minkejja kollox il-Partit Laburista biddellu ġoħ iżda il-mentalità fit-tmexxija baqgħet l-istess. Tajjeb wieħed jinnota wkoll li minkejja li kellhom stedina miftuħa diskussjoni waqt dan il-programm, il-Partit Laburista ma bad lil ħadd għad-dibattitu ma' John Mallija.